it-tielet kapitlu. Ninfetħu iktar għall-oħrajn, l-imħabba, il-biberija soċjali u s-solidarjetà. Il-Papa jibda dan il-kapitlu billi jgħid li ma nistgħux nesperjenzjaw iż-żbulja tal-ħajja mingħajr ma nirrelataw mal-oħrajn. Ma nistgħux ngħixu waħedna u għalina nfusna. Il-Papa jgħid ukoll li ma nistax nillimita ir-relazzjonijiet tiegħi għaċ-ċirkużer ta' ħbieb jew familjari. Li finalment il-kobor ta' persuna jitkejjel mill-imħabba li din il-persuna kapaċi tagħti. Dan il-kapitlu huwa tassew interessanti għax il-Papa jerġa' jiddefinixxi ħafna kunċetti li aħna naħduhom for granted u jagħtihom tifsira skont il-Vanġelu. L-imħabba tagħna għall-oħrajn għal dak li huma iġenna nfittxu dak li hu tajjeb għal ħajjithom. Ma nistax jien verament inħobb persuna jekk jien nixtieq inħobba biss kif nixtieq jien, imma jien irrid inħobba għal dak li jien. U fuq dan kollu jinbena dik li l-Papa jgħid il-ħbiberija soċjali li ma teskludi lil ħadd u fraternità vera li tkun miftuħa għal kulħadd. X'kien jitħaddet fuq l-imħabba l-oħrajn f'dan il-kapitlu, il-Papa jsemmi wkoll il-persuni b'diżabilità u jisħaq li hu importanti li nagħtuhom vuċi għax sfortunatament f'ċertu pajjiżi il-persuni b'diżabilità għadhom ma jitqisux bħala persuni b'dinjità indaqs. Il-kunċett ta' ħbiberija soċjali huwa wieħed mill-punti ewlenin ta' dan il-kapitlu. Il-Papa jgħid li f'dan l-istess soċjetà ma jistax ikollok persuni tal-ewwel jew it-tieni klassi, persuni ta' dinjità ikbar jew inqas, jew nies li għandhom iktar jew inqas drittijiet. Li l-istess ħbiberija soċjali titlob ukoll li naċċettaw id-diversità u l-kulturi differenti. Li ninfetħu għall-oħrajn huwa kunċett importanti. Il-Papa jerġa' jirritorna għall-istorja tas-Samaritan it-tajjeb li kien semmilna fil-kapitlu ta' qabel. U jgħid kif għat-tnejn li ħallew lil dawk li ħebbewh lil dak li kienu ħebbewh fit-triq għall-art mejjed, għalihom dik il-persuna kienet biss żgombru xi ħadd li kien se jtellifhom f'dak li huma rridu jagħmlu. U hawnhekk il-Papa jagħmel sejħa qawwija. Ma nistgħux aħna nallaċċjaw nintrabtu biss ma' grupp soċjali u ma' identità li tifridna minn xulxin. Fil-waqt li hu sejħilna biex napprezzaw id-differenzi ta' bejnietna, imma hu jgħidilna wkoll biex ma nintrabtux ma' grupp soċjali wieħed. U jgħidilna li aħna ma nistgħux noħolqu dinjiet magħluqa, imma għandna ninfetħu għall-oħrajn b'tali mod li nagħtu opportunità u dritt lil kull persuna jgħix b'dinjità u jiżviluppa b'mod sħiħ. U hawnhekk jidħol b'mod qawwi ir-rwol tal-Istat u l-istituzzjonijiet ċivili li ma jintrabtux biss ma' sistemi ekonomiċi, politiċi jew ideoloġiċi, imma jagħtu importanza lill-individwu u l-ġid komuni. Jekk soċjetà tkun iggvernata primarjament mis-suq liberu u l-effiċjenza, ma jibqax post tal-individwu. Il-Papa hawnhekk jagħmel appell għal dak li jsejjaħu benevolenzja, dik ix-xewqa tajjeb għal dak kollu li hu sabiħ u għal dik il-ġibda biex nimlew il-ħajja ta' ħaddieħor b'dan il-ġid. Il-Papa jitkellem ukoll mis-solidarjetà u hawnhekk il-Papa jsemmi l-importanza tal-familja. Il-familja hija l-ewwel post fejn il-valuri tal-imħabba u l-fraternità jiġu mnisla, ninkwetaw u naħsbu f'ħaddieħor, fejn nixxerjaw, nitalmu u fejn le anke niġġieldu
Il-Papa ħafna drabi jsemmi fl-Angelus li jtisma' huwa normali li l-nies fil-familja jiġġieldu ma' xulxin, il-koppja jkollha xi tgħid, imma huwa importanti wkoll li fl-aħħar tal-ġurnata dan id-diskwit jitfejja u l-persuni fil-familja jaħfru lil xulxin. Għalhekk il-familja hija l-post fejn titrawwem l-imħabba u l-fraternità. Għalhekk nistgħu ngħidu li s-solidarjetà għall-Papa mhix xi ħaġa astratta. Huwa servizz li jingħata b'mod konkret lill-oħrajn. Hija qatt kbir ta' ġenerożità u karità. Li mhux li nagħmlu darba kultant li nagħtu ftit flus meta jkun hemm maratona huwa tajjeb. Imma huwa qatt kontinwu li aħna naħsbu u naġixxu bħala komunità. Dan ifisser li l-ħajja ta' kulħadd tiġi qabel dak li wieħed jakkwista. U li jekk iwassal biex il-ġid ma jibqax fidejn ftit nies, imma li jitkattar ukoll għall-oħrajn. L-għożar dar komuni tagħna, id-dinja u l-ambjent ta' madwarna jinbet minn dan l-għarfien. Il-Papa jaqbad ukoll il-kunċett ta' business jew negozju. Franġisku fil-fatt jiddefinija bħala vokazzjoni nobli u din nerġgħu narawha iktar il quddiem meta l-Papa jirreferi għal politika. L-abilità u l-kapaċità li wieħed jagħmel in-negozju huwa don minn Alla għal daqstant imma għandhom ikunu diretti għall-iżvilupp tal-oħrajn u biex jiġi eliminat il-faqar. Il-kunċett ta' solidarjetà imur lil mill-konfini ta' pajjiżna u dan għandu juri ruħu wkoll fis-solidarjetà bejn il-pajjiżi. Il-Papa jisħaq li ma jistax ikun hemm dik l-inugwaljanza bejn il-pajjiżi u l-Papa hawnhekk jagħti eżempju prattiku li hu l-ħlas ta' djun internazzjonali li ħafna drabi jxekklu l-iżvilupp ta' pajjiż u jkomplu joħolqu iktar problemi. Huwa biss meta jkun hemm il-kooperazzjoni u s-solidarjetà bejn il-pajjiżi li tista' tinħoloq il-paċi fid-dinja.